Grazzi tal-li qegħdin hawnhekk magħna llum sabiex nagħlqu din is-sessjoni finali tal-Kungress u nisimgħu l-ewwel diskors tal-mexxej elett tal-Partit Laburista, Robert Abela. Nistieden issa liċ-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali sabiex jindirizza dan il-Kungress, Dr. Dean Healey. Insellmu l-Kummissjoni li għamlet xogħol eċċezzjonali. Ħbib tiegħi, kemm għandu għalfejn ikun kburi dan il-partit, kemm għandu għalfejn ikun kburi. Propju l-bieraħ kif tajtu s-segu għalaqna proċess elettorali l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu għaliex mhux biss eleġġa lil mexxejn il-ġdid tal-Partit Laburista imma wkoll l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Kien proċess illi sa mir-Ratt tas-Salib u sa mill-ewwel stadji tiegħu minkejja ir-restrizzjonijiet bi żmien u li konna nafu li ser inkunu qegħdin naħdmu taħt pressjoni kbira minħabba żmien illi konna qegħdin naħdmu fih. Ridna illi nassiguraw li l-proċess ikun wieħed serju, denju għall-partit, però iktar minn hekk denju għall-pajjiż. Ridna naraw li l-proċess ikun wieħed trasparenti illi jkun komdu għaż-żewġ kontestanti u li nirbħu l-fiduċja taż-żewġ kontestanti sabiex nassiguraw illi l-proċess it-tmiem tiegħu u r-riżultat iservu ta' sisien b'saħħithom għall-kapitlu li jmiss ta' dan il-partit. Ma kienx biss nintawa li xnaf li warajja għaw diskorsi li għadin jiġu anticipati iktar minn tiegħi, però qabel ma nħabbar ir-riżultat inħossni nkun qed nonqos jekk ma nagħmilx ftit ringrazzjamenti żgħar lil persuni li kienu magħna sa mill-bidu ta' dan il-proċess u li mingħajrhom indubjament il-Kummissjoni ma setax tagħmel dak li għamlet u żgur li ma konniex noħorġu bil-prodotti li ħriġna bih il-bieraħ. Grazzi mill-qalb tmur lil Lewis Gatt tal-esperjenza tiegħu fil-qasam elettorali, il-gwida tiegħu servit ta' gwida essenzjali f'dan il-proċess daqshekk massiġġ, proċess li prattikament kien ġdid għal kulħadd. Grazzi kbira wkoll lir-Randolph De Battista tax-xogħol tiegħu u l-assistenza li tal il-proċess kollu. Lil William Lewis u lit-tim kollu tiegħu tal-armal l-organizzazzjoni metikolus bħal dejjem, grazzi William. L-Aleander Balzan u lil Owen Gallia u lit-tim kollu ta' Wan, grazzi. U grazzi kbira wkoll il-Joe Falzon illi il-gwida illi tal il-Kummissjoni servit ħafna u ħafna lil dan il-proċess. Fuq kollox grazzi lill-Kummissarji sħabi Mary Grace Zerafa, Joseph Zammit, Lawrence Gallia u Jasmine Dabela. Ser ngħaddi issa biex inħabbru r-riżultat. Voti maduda 16,216, validi minnhom 16,140, turnout ta' 92.5%. Chris Fern 6,798 vot. U elett mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista, Robert Abela b'9,342 vot.
Thomas 106 voti, Chris Fern 296. dan ir-riżultat. Sinjuri, nerġa' nistieden issa lill-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Dalgħodu staqsewni kif int. Qedtilhom għajjin mejjed imma ferħan ħantir. Kemm jien gburi li jien Laburist u li ser nimxu flimkien il-qoddim. Grazzi tal-li qegħdinaw sabiex niktbu din il-paġna ġdida flimkien. Kemm jien gburi lill-kbiera ħorejna il-kobor ta' dan il-partit. U rejna s-saħħa organizzattiva li għandna, id-disċiplina, l-għaqda u s-sens ta' familja li nħadnu flimkien. Grazzi ħafna l-kulħadd. Biex wasalna sal-bieraħ ma kienx faċli. F'sitt ġimgħat elezzjoni b'aktar minn 17,000 ruħ intitolati jivvotaw, konferenza ġenerali, kungress u rnexxielna nagħmlu flimkien biċċa xogħol eċċezzjonali, kburi ħafna b'dan kollu. Trid tesperjenzhom ċertu affarijiet biex tifhimhom. Imma r-responsabilità li kellna jien u sħabi kienet waħda enormi ħbib tiegħi. Erfajnija bi kburija flimkien. Ġarrejna flimkien dan il-pis ma' sħabi tal-amministrazzjoni tal-partit. Omna u rqadna flimkien f'daw is-sitt ġimgħat. Il-Kummissjoni Elettorali, l-Uffiċċju Finanzi, l-Uffiċċju Elettorali, l-Uffiċċju Komunikazzjoni, it-tim kollu ta' One Group, il-ħaddiema u l-volontira kollha fil-kwartieri, konna pon wieħed fl-istess dajsa u daħħalniha fil-port. Forsi ħatitku bija. Imma l-aktar mument li emozjonani l-bieraħ kien x'kien bdew jaslu il-kaxxi tal-voti il-kwartieri. Għamilnija ġo qalbi, irnexxielna flimkien. Mill-miżibilju kummenti li rċevejtu qrajt b'umiltà ngħid li naħseb il-partit ħareġ bl-unuri u għandna nkunu l-koll gburin ħafna b'dan. Forsi fil-konferenza ġenerali il-ġimgħa li għadda illum qed taraw lili nitkellemaw. Qed insemmi imma l-sħabi kollha bla distinzjoni għax kieku possibbli iridhom kollha ħdejja f'dan il-mument qegħdin hawn qudiemi minflok. Nitlobkom issibuhom wieħed u ngħidulhom grazzi għax sagrifiċċji kbar saru f'dawn il-ġimgħat. L-avversarji politiċi tagħna pruvaw anke jdaħħlu xi feles bejnietna, imma ma paxxejnihomx. Pon wieħed bnejna l-vjaġġ u pon wieħed spiċċajnieh. Il-messaġġ ewlieni tiegħi fil-privat u fil-pubbliku f'dawn il-ġimgħat kien wieħed. Dan il-messaġġ għamiltuh tagħkom. Illum rebbieħ wieħed għandna il-Partit Laburista. Kemm kont kuntent li dan kien l-ewwel kliem li qalilna il-mexxej elett tal-partit, Robert Abela. Kemm kont kuntent li dan kien l-ispirtu tal-aġenti tal-Counting Hall fil-bieraħ. Kemm jien kuntent li dan huwa l-ispirtu li hawn illum f'dan il-padiljun. Ngħid grazzi kbira lil Chris Fern.
Grazzi Chris ta' dak kollu li għamilt u tal-ħafna li fadallek x'tagħmel bħala wieħed mill-pilastri ta' dan il-moviment u tal-gvern ta' pajjiżna. Grazzi tal-li fdik dejjem sibt kollega onest, ħabrieki, intelligenti u fuq kollox ħabib irrid nibqa' nitgħallem minn għandek. Robert, bħalma sabni dejjem Joseph Muscat, sal-aħħar sekonda, sibtni hemm il-bieraħ bil-lejl u ħatibqa' ssibni. Għandna ħafna x'naqtfu fl-imkien. Sentejn oħra rridu mmorru quddiem il-poplu b'manifest imwettaq u b'manifest ġdid sabiex inkomplu inbidlu dan il-pajjiż għall-aħjar. Jekk naħdmu, jekk nibqgħu maqudin, jekk inkunu dejjem umli, jiena ċert li l-poplu jerġa' jagħti fiduċja enormi lil dan il-moviment. Nitlobkom issa inaqdu miegħi sabiex insejjaħ biex jalaq dan il-Kongress għall-ewwel diskors tiegħu bħala mexxej elett tal-Partit Laburista, Robert Abela. To you, reach for me. I'll be the one you can hold on to.
sekondi oħra id-diskors tal-mexxej elett tal-Partit Laburista Robert Abela. Ċertament diversi emozzjonijiet bħalissa ġewwa l-Padiljon Sportiv tal-Aħal Ġdid. Robert Abela li qed jintaqa' man-nies, li qed isellem lin-nies u minn hawn u ftit minuti oħra nisimgħu id-diskors tal-mexxej tal-Partit Laburista l-ġdid Robert Abela. Tal-minuti oħra id-diskors tal-mexxej elett tal-Partit Laburista, uffiċjalment Prim Ministru tal-Maltin u l-Awġin kollha minn għada it-tnejn. Ċertament li qegħdin nistennew biħġarna id-diskors tal-mexxej tal-Partit Laburista. Bħalissa Robert Abela miexi qalb il-folo l-kbar li nġabru hawnhekk ġewwa l-Padiljon Sportiv tal-Aħal Ġdid sabiex jintemm il-Kungress tal-Partit Laburista 2020 bid-diskors ta' Robert Abela.
nistidinkom ukoll tħarsu lejn l-screens li għaw armati hawnhekk ġewwa l-padiljun sportiv raħal ġdid filmati mill-isbaħ tal-mexxej elett tal-Partit Laburista Robert Abela għada uffiċjalment il-ġurament tal-ħatra ta' Robert Abela bħala Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha. U minn hawn u ftit sekondi oħra id-diskors ta' Robert Abela.
Abela. Momenti ta' emozzjoni tan-nieq. Ikun jitkellem mal-grupp parlamentari, ministri, segretarji parlamentari. Appoġġ xi ħaġa li tiddefinixxi l-Partit Laburista hija l-għaqda bħalissa. L-għaqda b'saħħitha, il-kuraġġ, it-tama, l-enerġija li qegħdin juru l-membri parlamentari kollha lill-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela.
Laburista Robert Abela u l-grupp parlamentari kollu tidher l-għaqda, l-enerġija, il-kuraġġ, it-tama illi hemm bejn il-grupp parlamentari, il-ministri, il-segretari parlamentari u intom li qegħdin hawnhekk bħalissa ġewwa l-Padiljon Sportiv ta' Raħal Ġdid sabiex tagħtu s-sapportakom lil Robert Abela bħala l-Prim Ministru minn għada tal-Maltin u l-Awġin kollha, il-mexxej elett tal-Partit Laburista u minn hawn u ftit sekondi oħra id-diskors tal-istess mexxej Robert Abela. Emozjonat. Emozjonat. Emozjonat bil-ħafna mħabba li qegħdin tururu lejna, lej il-familja tiegħi, lej Marti Lidja, lej binti Ġorġa, lejja. Aħna wkoll inħobbukom. Inħobbukom. Inħobbukom mhux biss għaliex minn mument jibes illi għaddejna fl-imkien fih, mument fej bkejna fl-imkien, fej kellna swit ta' qalb fl-imkien, mument li l-partit żgur ma kellu xejn xjaħti fih. Żgur li intom ma kellkom xejn xtaħtu fih. Kontu intom li ħriġtuna minnu. Intom! Intom li mill-moment li bdiet il-kampanja l-qoddim tantu rejtu maturità, tantu rejna rispett lejn xulxin, tantu rejna kemm aħna differenti minn ħadd ieħor fil-maturità li lħaqna. Verament gburi bikom, kemm jien gburi bikom. Bl-entużjażmu li urejtu, kulħadd kellu l-kandidat preferit tiegħu, però kollha kellkom xi ħaġa komuni. Tħobbu l-partit. Tħobbu l-partit. U minn kampanja, kulħadd jaf kampanja għal leadership fih dan partit, kemm tkun kumbattuta. Kemm ħallit sfreġi f'ħadd ieħor
fil-partit ieħor li għadhom jinħassu sal-lum. Snin twal wara għadhom jinħassu. U aħna ħriġna b'saħħitna minn din il-kampanja, maqudin minn din il-kampanja aktar mill-li bdejna. Min qalbi ngħidilkom grazzi, grazzi. Millum ħbib tiegħi ma rridx nisbiktar bin-nies ta' Chris u bin-nies ta' Robert. Aħna l-kol tfal tal-partit. Inwedkom lil dawk kollha minnkom li sal-lum għadhom mhumiex konvinti minni imma li jemmnu li l-Partit Laburista huwa l-għażla naturali għat-tmexxija ta' dan il-pajjiż li se nibqa' niġri warajkom. Se nibqa' niġri warajkom biex nikkonvinċikom wieħed wieħed. Għaliex nemmen fikom u għandi fiduċja f'kull wieħed u waħda minnkom. Kull wieħed u waħda minnkom li tant tistinkaw, li tant għamiltu sagrifiċċju għall-partit. Ta' dan jirrikonoxxenti. Lanqas għandi kliem biex nirringrazzjakom. Grazzi u grazzi kbira u ma nista' qatt nieqaf milli nirringrazzjakom. Grazzi speċjali tmur lil ħabib tiegħi Chris, lil Chris Fern. Grazzi Chris tal-kandidatura tiegħek, grazzi tal-ħbiberija tiegħek, dal-għodu verament ħadd pjaċir nitkellmu flimkien, sinċerament apprezzajt l-awguri tiegħu. Għada probabbli se nisbħu l-ġim flimkien nitrejnjaw. Grazzi Chris ta' żmien li ħdimna flimkien, nassikurak li dan għadu l-bidu. Il-bidu ta' ħafna iktar ħidma li rridu nagħmlu flimkien għal dan il-partit, għal dan il-pajjiż. Ejja ħanaħdmu flimkien. Flimkien ma' sħabi tal-grupp parlamentari, sħabi kollha tal-grupp parlamentari illi fihom f'daw l-aħħar sentejn u nofs kważi 3 snin issa sibt 36 ruħ, 36 ħabib u ħabiba li bejnietna mis-sinċerità. Qed inħares il-qudiem biex naħdem ma' kull wieħed u waħda minnhom u kollha kemm huna bil-kapaċitajiet tagħhom qegħdin tant jagħtuni serħan il-moħħ għal dan il-proġett li se nkomplu flimkien. Għandna grupp parlamentari, segretarji parlamentari, ministri ta' talent, ta' kapaċitajiet illi vera għandna x'nirringrazzjawhom tal-ħidma tagħhom. Se niġbdu ħabel wieħed, aħna partit wieħed. Dan huwa dmir li kull wieħed u waħda minna għandna lejkom. Lejkom illi tajtuna il-fiduċja tagħkom, il-fiduċja biex nikvernaw. Id-dmir li nżommu lill-partit maqut. Li nżommu partit wieħed kumpat flimkien, li naħdmu flimkien, ħalli ntejbu l-interessi tal-pajjiż, intejbu l-interessi tal-Awċin u tal-Maltin u nibqgħu mixjin il-qudiem. Li nżommu lill-partit rebbieħ. Il-partit rebbieħ kif kien għal dawn l-aħħar 10 elezzjonijiet. Rebbieħ mhux biex nirbħu
biex nistgħu niggvernaw ħalli noħolqu l-ġid. Inkomplu noħolqu l-ġid. Aħna l-partit tal-ġid, il-partit tat-tajjeb, il-partit tas-sinċerità. U nixtieq niċċelebra din is-sena flimkien magħkom partikolari għal dan il-partit. Il-100 sena mit-twaqqif tal-partit. Avveniment li tant għandu għax jagħmilna kburin, għax joħodna lura lejn l-eruq tagħna. L-eruq li tant aħna konvinti minnhom, li tant nemmnu fihom, li tant ma nistgħux ninsewhom. U jiena żgur minn din il-kariga ġdida li oġobkom taf dawni biha, żgur mhux se ninsa l-eruq tal-partit. Lill-eruq li bis-saħħa tagħhom qegħdin hawn illum. Ħbib tiegħi illum xtaqt naqsam ħafna affarijiet magħkom. Mhux se nitkellem dwar ħaġa waħda biss. Dwar il-legat li ħalla il-ħabib tagħna Joseph. Mhux se nitkellem dwar dan il-legat, għaliex titkellem dwar legat meta persuna tiġi nieqsa. Jien se nżomm il-proġett ta' Joseph ħaj u b'saħħtu. Il-proġett tal-moviment. Il-proġett li ġabilna 10 rebħiet elettorali. Għax in-nies għadhom jemmnu fina u aħna rridu nroddu dik il-fiduċja lura. Il-proġett ta' partit miftuħ, miftuħ għal kulħadd. Dak huwa s-sigriet, partit miftuħ għal kulħadd. Li ma jħares lejn l-uċuħ, ma jħares lejn il-kulur, ma jħares lejn it-twemmin politiku, ma jħares lejn reliġjon, imma jħares biss lejn dak li jaqadna u jwarrab dak li jifridna. Aħna l-partit tal-għaqda. Il-partit li jemmen li għandu jagħti opportunità ugwali lil kulħadd biex javvanza l qudiem. Opportunitajiet indaqs, ġej minn fejn ġej, int minn int. Jekk hux ġej mill-faxxa t'isfel tas-soċjetà, jekk hux ġej mill-middle class, jekk hux ġej mill-business class, jekk inti student, jekk inti żagħżugħ, jekk intix pensjonant, kulħadd ikollu opportunità indaqs fil-ħajja. Dan hu dak li jfisser il-Partit Laburista. Dan hu dak li huwa l-moviment immexxi mill-Partit Laburista. Dan hu dak li nemmnu fih fil-prinċipji tagħna. Partit illi gburi li huwa tant miftuħ, li issa rridu nsibu wkoll il-bilanċ mal-eruq tagħna. U dak se jkun is-sigriet li se joħodna fix-xhur u fis-snin li ġejjin. Illi nżommu dan il-bilanċ tant importanti bej partit miftuħ għal kulħadd, partit li appella għal kulħadd, partit li jibqa' jikber u importanti li jibqa' jikber, imma fl-istess ħin ma ninsewx lil dawk li dejjem kienu hemm mal-partit. Partit li jifhem li hemm ħafna minn sofra ġustizzja u li għad hemm ħafna ġustizzji li għadhom ma sewwewx. Dik hija l-ġustizzja li nemmnu fiha, li dawk l-inġustizzji jissewwew. Jissewwew u jissewwew sofrihom minn sofrihom għax l-inġustizzja ma jitajba l-ħadd. U ma nemmnux fl-inġustizzja. Aħna partit tal-ġustizzja, partit tal-ġustizzja soċjali, partit tal-mobilità soċjali, partit tal-għaqda nazzjonali, partit tal-ugwaljanza. Dawk l-4 prinċipji li jien tant gburi li dejjem dorna lihom kull meta kellna bżonn. U dejjem sibna dawk l-4 prinċipji li jiggwidawna f'dawn l-aħħar ġimgħat u għalhekk lillum il-bastiment reġa' dritta. Wara l-maltemp diġà ġie l-bnazzi, ejja ħanimxu il-qudiem.
ejja ħanaħdmu l-qoddim, ejja ħanuru kemm aħna partit maqut u b'saħħtu, kemm aħna pajjiż maqut u b'saħħtu, kemm aħna Maltin illi nħobbu lil xulxin, kemm aħna Wċin li nħobbu lil xulxin, kemm aħna poplu wieħed maqut li jħobb lil xulxin, li jħobb lil xulxin. Gburi li nifforma parti minn dan il-partit li jemmen fil-ġustizzja soċjali, fil-mobilità soċjali, li inti twelit fl-ma faxxa tas-soċjetà twilit, għandek l-opportunità daqs kulħadd ieħor li titla l-fuq, li tavvanza fil-ħajja. Kulħadd għandu l-aspirazzjonijiet tiegħu, kulħadd. Mill-persuna bl-iktar xogħol modest sal-aktar sinjur, kulħadd għandu l-aspirazzjonijiet. Ejja naħdmu ħanatu lin-nies dik l-aspirazzjoni li jkomplu jitilgħu il-fuq, li se nkunu l-partit, il-moviment, li se nagħtuhom kull opportunità biex jilħqu l-aspirazzjoni tagħhom. Dak huwa li nemmnu fih, dak huwa li nemmnu fih partit, moviment li jħobb liż-żgħir, li jħobb lill-batut, li jħobb lill-fqir, li ma nagħlqux għajnejna għad-dbatijiet ta' ħaddieħor. Aħna nħossu għal ħaddieħor. Dik hija l-qalb li nħossu għal ħaddieħor, li nifhmu id-dbatijiet ta' ħaddieħor. Partit li nifirħu bis-suċċess. Aħna maħniex il-partit tal-ejra, aħna l-partit tas-suċċess li nifirħu bis-suċċess tan-nies u li l-ejra m'għandix posta f'dan il-partit għax nemmnu fit-tajjeb, nemmen fit-tajjeb ta' kull wieħed u waħda minnkom, nemmen illi kollha kemm intom nies li kapaċi timxu l-qudiem fil-ħajja. U rejtuna f'dal aħħar ġimgħat kemm hemm nies tajbin li jimmilitaw fil-partit, kemm hemm nies tajbin fil-pajjiż, anke dawk li ma jemmnux fit-twemmin tal-Partit Laburista. Fimt kemm hemm nies ġenwini li jħobbu lil pajjiżna, li fil-mument huma sinċerament inkwetati għaliex investew fin-negozji tagħhom. Ħadu self mill-bank biex setgħu jixtru l-proprjetà tagħhom. Emnu, alla volja politikament ma jemnux magħna, ma għandhomx il-twemmin politiku tagħna, emnu fil-proġett tal-Partit Laburista. Emnu li dan il-proġett kien aqwa l-Malta. U llum għandhom dak li ftit tankwiet qed jgħidu ma għada filgħodu se jisbaħ. Għada filgħodu x'jum se jkun? Jien ngħidilhom li għada filgħodu se jkun jum is-serħan il-moħħ. Jum illi fih se nkomplu naħdmu b'kontinwità. B'kontinwità li dak it-tajjeb kollu li għamilna f'dawn l-aħħar 7 snin u għamilna ħafna ħbib tiegħi tajjeb, ħafna għamilna tajjeb, ejja nkunu kburin bit-tajjeb li għamilna f'dal aħħar 7 snin. Perjodu qasir meta tikkunsidra 7 snin biss. U nikkumparhom ma x'għamel ħadd ieħor f'25 sena. Biżnihom b'ħafna. Mhux biżżejjed imma għadna nofs triq, fadlilna ħafna u ħafna x'nagħmlu. Ħafna x'nagħmlu. Għada jum il-kontinwità li ħandawruha fi stabilità, li ħad titrasforma ruħha fi stabilità. Hekk iridu n-nies. Hekk qed jgħidulna n-nies. Ejja nibqgħu bir-riċetta li ħadmet. Dik hija r-riċetta li nafu x'inhi li tatna tant suċċessi, ejja nibqgħu naħdmu biha. Riċetta li mhux biss ġabet is-suċċess elettorali imma li ħadmet għall-ekonomija, li katret il-ġid, li ġabet pajjiżna tant b'saħħtu ekonomikament. Ejja ħalli nkomplu nikbru flimkien. Il-kontinwità. Għaliex hija tajba l-kontinwità? Għaliex tatna riżultati tajbin. Tatna suċċessi tajbin. Immija xi ħaġa li ħloqniha flimkien, li nemmnu fiha flimkien, li tul dal-aħħar 7 snin u anke qabel mill-2008 sal-lum konna parti minnha l-koll, li fassalna l-idejat li tawna l-kontinwità. Konna parti minn proġett wieħed u dak kull istil ta' tmexxija li jien nemmen fih. Il-politika ta' min nies għan nies. Politika sempliċi. Politika illi tfasslu intom. Politika fejn toħorġu intom mill-idejat. U hemm il-partit irid ikun vuċi għalikom biex intom tatuna l-idejat, dawk l-idejat infassluhom f'policies għall pajjiż u nimxu il-qudiem. Għax nemmnu fin-nies, Imma mal-kontinwità
hemm ukoll il-bżonn ta' bidliet. Bidliet li jiena determinat li nagħmilhom. U dik hija l-kontinwità li żżomm it-tajjeb u fejn hemm il-ħażin tirranġah. U aħna għandna l-umiltà biżżejjed li naċċettaw li żbalji għamilna. U min ma jagħmel żbalji? Min ma jagħmel xejn? Min ma jagħmel xejn ma jagħmel żbalji. Aħna għamilna ħafna u meta taħdem ħafna, żbalji se tagħmel ukoll. Imma xorta waħda mhux se nagħlaq għajnejja l-iżbalji. Mill-iżbalji tgħallimna u l-iżbalji mhux se jerġgħu jiġu ripetuti. Dwar dak għandkom il-kelma tiegħi. Se naħdem flimkien ma' sħabi fil-grupp parlamentari flimkien magħkom biex inkomplu nsaħħu is-saltna ta' dritt. Inkomplu nsaħħu il-governanza tajba. Determinat li nagħmlu għax nemmen li din hija triq it-tajba. It-triq it-tajba għalikom, it-triq it-tajba n-nies, it-triq it-tajba għall-pajjiż. Se nkun sod iżda wkoll u sod ħafna li nara li titwettaq ir-rieda tal-poplu, il-mandat li tagħna l-poplu li aħna niggvernaw, li nitħallew niggvernaw. Għaliex fadlilna ħafna aktar suċċessi x'inġibu lejn pajjiżna. U għalhekk kulħadd irid jifhem li l-gvern għandu d-dover li jiggverna, għandu l-mandat biex jiggverna, għandu dmir li jiggverna, nagħmlu l-bidliet fejn hemm bżonn li nagħmlu l-bidliet, imma tidu tħalluna niggvernaw ukoll. Għax dik hija x-xewqa tal-poplu u dik hija d-demokrazija. U ħbib tiegħi il-messaġġ li xtaqt inkompli inwassal magħkom sal-lum u naqsam magħkom tal-lum huwa dwar dak li jinnara li għandu jmexxina l-qudiem fix-xhur u fis-snin li ġejjin. L-istil ta' tmexxija li jien inħares lejh, tmexxija miftuħa, tmexxija fejn nisma' mingħand kulħadd, tmexxija fejn mhux nieħu d-deċiżjonijiet waħdi u niddeċidi waħdi, imma li nisma' l-opinjoni ta' kulħadd. U mbagħad tieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn, imma tisma'. Tisma' x'għandhom xi jgħidu n-nies, tisma' x'għandhom xi jgħidu sħabek fil-kabinett. Nemmen f'ħafna fir-responsabbiltà li tinqasam b'mod kollettiv, li tinqasam b'mod kollettiv bejn sħabna tal-kabinett, sħabna tal-grupp parlamentari, għax bekk id-deċiżjonijiet jittieħdu b'mod tajjeb. Nemmen ħafna fid-dixxiplina wkoll. Nemmen ħafna illi f'dan il-mument irid ikollna sens ta' dixxiplina magħna nfusna magħna. Nemmen ħafna fid-dixxiplina li tagħmel fuqek infusek, fuqek innifsek. Hija meħtieġa f'dan il-mument. Sakemm tibbilanċja dik id-dixxiplina billi tkun ġust ma' kulħadd. Il-bilanċ bejn li tkun dixxiplinat u li tkun ġust. U nixtieq li dan il-messaġġ jasal. Dan mhuwiex mument fejn għandna traċedji fil-pajjiż, ma nebda traċedja fil-pajjiż. Imma huwa mument sensittiv. U rridu nifhmu li hu mument sensittiv. Jien nifhem li hu mument sensittiv. Mument li jeħtieġ il-ħsieb biex toħroġ minnu, jeħtieġ il-viżjoni, jeħtieġ li nkunu dixxiplinati ma' xulxin, imma noħorġu minnu. U noħorġu minnu ħafna aktar qrib, ħafna aktar viċin milli qed jaħsbu ħafna. U se noħorġu aktar b'saħħitna minnu dan il-mument. Ser nitmexxa minn dak li fil-kuxjenza tiegħi għandu mis-sewwa. Mill-valuri tal-integrità, tal-onestà, tal-korrettezza. Valuri li kollha kemm aħna għandna għax inkunu kburin bihom. Valuri li tant huma sinonimi mal-Partit Laburista, li tant huma sinonimi li tant jaqblu mal-eruq tagħna. Ejja mmorru lura lejn dawk il-valuri, lejn dawk il-prinċipji sempliċi. Prinċipji iżda li tant jagħmlu b'saħħtek. Prinċipji u valuri li tant huma rilevanti fil-mument tal-lum. Bibti għada jum is-serħan il-moħħ, imma huwa wkoll jum ta' xogħol normali. Jum fej kulħadd irid ixammar il-kmiem għal ħafna ħidma. Il-kmiem tiegħi diġà xammarthom dalgħodu u bdejt mill-ewwel momenti.
Bdejt mill-ewwel mumenti f'ħidma li nifhem iżda li ma nistax nagħmilha waħdi. Għax jekk nipprova nagħmilha waħdi, żgur li ma nasalx. Għandi bżonkom. Għandi bżonkom. Nitlobkom tkunu miegħi. Kunu miegħi. Kunu miegħi. Għandi bżonkom. Bikom warajja għandi kuraġġ kbir, viżjoni ċara ta' fejn iridu mmorru, determinazzjoni b'saħħitha li nimxu il qudiem għaliex nemmen fikom. U nemmen li flimkien nistgħu nagħmlu ħafna ġid għal Għawdex u Malta tagħna. Iva nemmen illi l-aqwa żmien mhux biss beda ma se jkompli. L-aqwa żmien fadallu għaddej u l-aqwa żmien għad irid jiġi. Għada rridu nqumu bit-tranquillità fil-pajjiż, bis-serħan il-moħħ. Bis-serħan il-moħħ li għandha l-business community, bis-serħan il-moħħ li għandu jkollhom il-ħaddiema, il-pensjonanti, l-istudenti tagħna, illi jgħixu l-ħajja ta' kuljum, ħajja tax-xogħol, il-ħajja tal-familja, dan hu dak li qed jitlob il-pajjiż. Il-pajjiż mhux qed jitlob affarijiet komplikati minn għandna. Ejja ħanimxu l-qudiem qed jgħidu n-nies, ejja mmorru lura lejn fejn konna ftit tal-ġimgħat ilu. U nimxu l-qoddim u navvanzaw il-qoddim. U dak li wedkom, weda sempliċi. Weda li naħdem kemm niflaħ biex nilħaq l-aspirazzjonijiet tagħkom, biex intom tistgħu timxu l-qoddim, biex ikolkom intom ukoll is-serħan il-moħħ. U nagħmel appell żgħir hawnhekk lill-business community li tant għandi fiduċja fiha. Għamlu kuraġġ. Għamlu kuraġġ. Għamlu kuraġġ. Jien se nagħmel minn kollox biex lilkom narakom tibqgħu tavvanzaw il-qudiem, biex tibqgħu tagħmlu l-profitti tagħkom, biex tibqgħu tagħmlu l-proġetti tagħkom. Nitlobkom ħaġa waħda biss, aħsbu fil-ħaddiem. Aħsbu fil-ħaddiem. Aħsbu fil-ħaddiem kif diġà qed tagħmlu, imma kunu stakeholders magħna biex tiżguraw illi l-ġid ma jeħilx fuq imma jinżel l-isfel. Jinżel l-isfel ħajilħaq il-kulħadd. Hemm inkunu lħaqna il-mira ta' fejn iridu naslu meta l-ġid jasal għand kulħadd. Tant nemmen fiha li kulħadd ħaqqu llum b'ekonomija tant b'saħħitha, b'tant ġid ġenerat mill-pajjiż li kulħadd ħaqqu jipparteċipa mill-ġid fil-ġid li qed jiġġenera l-pajjiż tant sabiħ tagħna. Nemmen fis-self-employed. Ħafna nemmen fis-self-employed. Jiena sal-bieraħ kont self-employed. Sal-lum anzi għadni self-employed. Minn għadha ma nibqax. Bil-fors li nemmen f'kategorija ta' nies li għadni nagħmel parti minnha. Nemmen fil-pensjonanti tagħna li tant għandna xi nkunu rikonoxxenti lejhom għal ħafna l-għamlu għalina. Li bis-saħħa tagħhom għandna l-pajjiż sabiħ u b'saħħtu li għandna llum. Nemmen illi il-professjonisti għandhom valur b'saħħtu f'pajjiżna. It-tobba, l-avukati, kull professjonista li għandna f'pajjiżna tant jagħtu kontribut lil pajjiżna. Għandi fiduċja sħiħa fikom. Lil ħaddiema tal-id għandi fiduċja kbira. Fil-ħaddim iż-żgħir, fil-ħaddim is-sempliċi, fil-ħaddim il-modest. Bil-fors, ġej nħares lejn il-memorja tan-nannu tiegħi, ħaddim tax-xatt, ħaddim liċenzjat, illum nieqes. Kien ħaddim li tawweġ bix-xogħol. Bil-fors tkun tħobb liż-żgħir, bil-fors li tħobb il-batut. Għalhekk nemmen f'dawn il-prinċipji li nibżgħu għaż-żgħir u għall-batut u għall-fqir. Fiduċja partikolari iżda għandi fiż-żgħażagħ. Grazzi li minn dejjem kontu miegħi għaliex dejjem emmint fikom. Dejjem emmint fikom. U illum irridkom tkunu protagonisti miegħi
biex flimkien immexxu lil dan il-pajjiż il-qudiem. Dan hu l-mument tal-aħna. Il-mument tal-aħna akbar mill-jiena. U jiena ta'kom għaliex tantu rejtu rispett lejja li jien bil-fors dan ir-rispett irrid nirreċiprokaħ b'ħidma, b'lejaltà, b'dedikazzjoni, b'impenn flimkien mal-bqija tat-tim tal-grupp parlamentari, mal-bqija tal-kabinett, il-liva għandna entużjażmu, għandna kuraġġ biex naħdmu flimkien b'lejaltà, b'impenn wieħed, ejja ħalli flimkien inkomplu nsaħħu lill-partit, flimkien insaħħu lill-pajjiż, partit wieħed, pajjiż wieħed, poplu wieħed, aħna il-koll ulied familja waħda. Sinjuri, il-mexxej elett tal-Partit Laburista Robert Abela. L-għażla tal-membri tal-Partit Laburista il-bira fil-Kungress tal-istess partit minn għada uffiċjalment il-ġurament tal-ħatra tal-mexxej elett Robert Abela bħala l-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha. Nistieden issa tingħaqad mal-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela is-sinjura tiegħu Lidja Abela.
me.